Minkejja ġurnata partikolarment għodwa karatterizzata minn maltemp u temp li forsi ma jħajrekx biex toħroġ, għal sen oħra ġiet organizzata l-attività Ġenna ta' Ġonna fil-Furjana. Dawk preżenti setgħu iżuru diversi mkejjen f'din il-lokalità li s-soltu ma jkunux miftuħin għal pubbliku. Is-Sindku tal-Furjana Davina Sammutħili esprimiet is-sodisfazzjon li minkejja t-temp mhux sabiħ, diversi attivitajiet saru xorta waħda. Saret kif skedata minkejja il-maltemp naqqasna ftit mill-attivitajiet li kellna fuq barra iżda ħallejna l-attivitajiet ta' ġewwa sabiex il-pubbliku in ġenerali dak li jkun irid iżur il-postijiet ta' interess bħal Kurja, il-kripta tal-Kabuċċini, il-Knisja Arċipritali u affarijiet oħra li kellhom isiru fuq ġewwa baqgħu għaddejjin kif previst. Dawk preżenti kellhom iċ-ċans li jduru diversi postijiet bħal refertorju fil-Kurja Arċiveskofili li fiha setta pitturi li jagħtu l-ħajja lil diversi ġrajiet li nsibu fil-Bibja, kif ukoll wirja statika ta' diversi tip ta' tajr. Mingħajr dubju dawk preżenti għal din l-attività setgħu għal ftit ħin jirrelassaw qabel ġimgħa ta' xogħol u fl-istess ħin jaraw xi ftit l-attivitajiet li joffru diversi għaqdiet u soċjetajiet Furjaniżi. Ħassejna li għandha tibqa' għaddejja u għalhekk jalla dak il-pubbliku li ġie jżur il-Furjana llum ħa gost u apprezza dak li għandna x'nofru fil-lokalità tagħna.